Aħna qegħdin jiena third generation hawnhekk bħala Pitkal, kien innannu missieru jien. Aħna ovvjament kollha għandna l-qalbna l-agrikoltura ta' Malta. Aħna ma għandni l-ebda dubju li bdewhom se jitħallsu minn għandna. Aħna li rridu għaw ġew li jkun hawn ħaxix ta' Malta biss importanti għax f'daw l-aħħar xhur qed jidħol ħafna xogħol ta' barra ġal-kaxxi tal-Pitkalija. Xogħol ta' barra ġifieri xogħol mill-Italja, ebda mill-Larinċ, Arabalija, Bżar. Ġifieri qegħdin jgħidu sal-bira stess kien hawn dawn il-prodotti hawn ġew. Tajjeb, aħna il-bidwi jiġi filgħodu bix-xogħol fil-5 ta' filgħodu, iġiblek intik eżempju il-Bżar aħdar, itbiegħu ix-xerrej li x-xerrej għandu il-permess jidħol bil-pass, itbeħħulu eżempju biex ngħidu aħna 150 kilo. Ix-xerrej wara ftit imur ċertu Pitkal, ikollu x-xogħol il-Bżar aħdar ta' barra ġal-kaxxi ħodor u joffriwlu eżempju 1 euro. Ovvjament, imbagħad jinqala problema, jiġi x-xerrej, jgħidlek isma' Rafel, mhux se nieħdu dan. Tgħidu għaliex, għax dan Bżara jiena jew xtali l-kuġin, jew xtali ħija, jew rafali dak il-Pitkal, u mbagħad mill-aħħar joħroġ jgħidlek isma' xi nsib 1 euro. Allura min ħed ibagħat il-bidwi. Dan m'għandux ikun. Aħna mhux ma rridux nikkopraw mal-gvern, aħna nikkopraw ħafna mal-gvern, imma f'Novembru kena diskussjoni aħna mad-DG, ma' Mario Spiteri. Kena diskussjoni perfetta miegħu għal nisma' fil-ġranet li ġejjin u fil-ġimgħat li ġejjin ħajkollna iktar laqat għal din riforma. Ma għamel l-ebda riforma, xejn, il-gvern, minn għalina aħna qegħdin inċemplu, nikkuntattawh, imbagħad sibna x-xahar ieħor li fl-aħħar ta' Deċembru il-gvern għamel white paper. Mingħajr ma kkonsulta magħna. F'Novembru biss kellna meeting, f'Novembru biss kellna l-meeting u aħna dejjem nistennew daw il-meetings meta ġejjin. Issa, wara dan aħna kellemna ma' persuna u li dan għalli isma' għalli ġifieri m'għandunajx fil-31 ta' Deċembru. Għaddit il-white paper, għatlu inti bis-seta tgħiditu, ma konċ ħadd ma avviċinani li, għalli inti obbligat tara gazzetta tal-gvern kuljum. Kull filgħodu x'kien inqum jien nara gazzetta tal-gvern. Għatlu di bis-serjetà. Kellna meeting ġa ħanut tat-tieħ. Bniedem li ma jifex fl-agrikoltura, ma għalli isma' jien qed hawnhekk biex nienkom mebgħut imma jien ma nifhemx. Jiena teffettwana ħafna għax jiena naħdem jiena esportatur tal-patata wkoll. Għandu kuntatti kbar barra jien, ġifieri jiena faċli biex nibda nġib ix-xogħol ta' barra, però mhux se nagħmilha dik. Jien ħanibqa' naħdem mal-bidwi Malti. Mod jew ieħor rrid nibqa' naħdem mal-bidwi Malti. Jiena issa samt nofsi triq fin-negozju tiegħi. Għandi potenzjal kbir ta' xogħol, ġifieri azzjendi tajbin. Ovvjament għandi azzjendi li jdumu mal-ħalsuni minħabba il-problema tad-dawl, għax irid taħallas id-dawl. U għalhekk jien qed ngħid il-gvern ejja nagħmlu garanzija bankarja. Ix-xerrej ta' rieda tajba kif ġiġa smajt inti lest li jagħmel garanzija bankarja. Ta' supermarket lest jagħmel garanzija bankarja. Ta' xib ċandiers lest jagħmel garanzija bankarja. Tajjeb, ta' rieda tajba. U jinqata' l-abbużi. Aw ġew jinqata' l-abbużi kollha għax kollox jaħdem b'sistema kompjuterizzata.